Esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista għadhom qed jaħarbu mill-mistoqsija dwar min għandu jerfa' responsabbilta politika fil-każ tal-konkrit użat fil-bini tal-emerġenza. Fost dawn hemm id-Deputat Nazzjonalista Clyde Puli. Jekk xi darba kien hemm xi żball, tajjeb, wieħed ħallas għalih, ma ġara xejn. Iktar minn hekk Clyde Puli prova jitfa' dubji dwar testijiet li saru minn nies professjonali saħansitra barra minn Malta. U l-allegazzjoni li qed tagħmel inti hija vera xina binatkom ġejja, ġifieri wieħed għad irid jara. Fuq dan il-każ irriżultaw anke numru ta' kontradizzjonijiet. Taħt it-tmexxija tal-eks Ministru Nazzjonalista Joe Cassar kienet saret applikazzjoni għal fondi Ewropej biex fuq il-bini tal-emerġenza jinbnew żewġ swali. Iżda riċentement l-eks Ministru Tonio Fenech qal li ma kienx sorpriż bl-aħbar li s-soqfa mhux b'saħħithom tant li għalhekk il-helipad ma sarx hemm. Mitlub jispjega din it-taħwida Puli wieġeb hekk. Il-gazzetti naħseb taf taqrom bħali, ara eżattament x'qalu, jekk ma tkunx fimt, staqsi lilhom. Mafuż biktar mistoqsijiet, Puli ittanta jwaħħal fil-Partit Laburista. Ma trix inħerfa responsabilta politika. Naħseb ir-responsabilità politika llum qiegħda propju fuq Gvern Laburista li jara l-affarijiet ikunu sew. Li għall-Gvern Laburista huwa konvenjenti li kollox iwaħħal fuq il-Gvern ta' qabel. Ma għadux fl-oppożizzjoni. Illum huwa Gvern Laburista u għandu jġorri responsabilità tiegħu. Mhux sodisfatti bir-risposti li nataw, il-ġurnalisti baqgħu jistaqsu. Għal dan Puli kellu din ir-reazzjoni. Mistoqsijiet, meta trid mistoqsijiet fuq is-saħħa, għandek il-kellim tas-saħħa.